Il-Marsa għandha żewġ parroċċi u tnejn li huma jinsabu mmexxija mill-Patrijiet Kapuċċini. L-ewwel parroċċa kienet dik ta' Trinità Mqazza. Kien ilu jinħass il-bżonn li jkun hemm knisja akbar u fl-istess ħin parroċċa separata minn dik tal-Ħamrun minħabba il-bogħod li kien hemm. Diversi nies kienu jqogħdu l-Marsa u minħabba żieda fix-xogħol fix-xatt aktar nies bdew jersqu lejn dawn l-inħawi. Iżda l-problema dejjema ta' nuqqas ta' flus kellha żżomm xi ftit jew wisq lura lill-awtoritajiet tal-Knisja biex jagħtu bidu għall-bini ta' din il-Knisja. Jidher li kien hemm taħdidiet u dan għen ħafna biex l-Ordni tal-Kapuċċini jagħti bidu għall-bini ta' Knisja kbira u mdaqsa. Iżda dejjem kien hemm bżonn il-flus. U kien hawn li daħlu għal din l-ispiża il-Koppja Balbi. Il-Kavallier Lorenzo Balbi twilet il-Belt Valletta. Kien jaħdem fin-negozju ma' missieru u flimkien mal-mara tiegħu Carmena ftehmu li jagħtu ġidhom kollu lill-Patrijiet Kapuċċini. Bil-flus li offrewlhom mhux biss kien hemm ħalli jibnu l-Knisja li xtaqu, iżda anke il-kunvent għall-istess komunità ta' Patrijiet. L-għajnuna fejjieda ta' Lorenzo Balbi kienet rikonoxxuta wkoll mill-Papa Piju X għax dan onorah bi grad ta' kavallier fl-1913. Iċ-ċerimonja saret mill-legat tal-Papa il-Kardinal Ferrata li kien Malta għall-Kungress Ewkaristiku tal-istess sena. Il-Knisja imbniet fuq id-disinn ta' Gian Domenico de Bono. Il-benefatturi, il-Koppja Balbi, għenu mhux ħażin biex jaraw li din il-Knisja tkun armata u mżejna kif jixraq. Għalhekk kien biex xieraq li fil-75 anniversarju mit-twaqqif tal-Knisja bħala parroċċa jitwaqqaf mafkar għal din il-koppja. Dan il-mafkar huwa uniku minħabba li naraw il-Koppja Balbi flimkien. Fil-waqt li l-kavallier jinsab bil-wieqfa bidu l-leminija isserraħ mas-siġġu li fuq hemm il-mara tiegħu, it-tnejn jidhru lebsin il-biss tipiku tal-aħħar tas-seklu 19 u l-bidu tas-seklu 20. Bħala kavallier, Lorenzo Balbi għandu xabla ma' qaddu, fil-waqt li l-kappell jinsab miżmum f'idejh. Il-ħarsa tagħhom hija waħda li turi li huma kienu nies serji u ta' livell soċjali partikolari. Dan il-mafkar huwa xogħol tal-iskultur rabti Anton Aġus. Xogħol li sar fl-1987 imma ġie inawgurat fl-1988. Lapida oħra li hemm imwaħħla mal-pedestall tfakkarna wkoll li dan l-istess mafkar kien ġie restawrat 25 sena wara. Il-gratitudni tal-poplu Marsi hija biex xieraq lejn din il-koppja li għenu ferm aktar milli kien mistenni biex ikunu jistgħu jibnu knisja bil-kunvent kollox. Il-mafkar jinsab fil-ġenb tal-Knisja parrokjali. Il-Koppja Balbi jinsabu fuq pedestall imdaqqas li madwaru għandu l-labidi. Dan huwa mafkar li joffri dimensjoni oħra f'monumenti pubbliċi.